15 wara l-żona protetta tal-maqluba fil-Qrendi ġarbet ħsarat kbar kawża ta' nirien kbar, l-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi tinsab konvinta li n-nar kien konsegwenza tal-bniedem u mhux tan-natura nifisha. In-nar tkebbes lejlet Santa Maria u ħabbostajin biex jintefal kollox. L-uffiċjal fid-Direttorat għall-Konformità u l-Infurzar tal-Awtorità tal-Ambjent Stan Ligat qal ma' One News li fost l-ispeċi ta' siġar li ntlaqtu kienu s-siġar tar-rand u l-qasab li hija speċi invażiva. Qal li n-nar kien ikkonċentrat fiċ-ċentru tal-ħofra, iżda fetwa wkoll siġar tar-riedu li qegħdin mal-irdum. B'xorti tajba, is-siġar tal-arar li jinsabu f'din iż-żona ma ntlaqtux. Tlabna mal-ewwel informazzjoni mingħand entitajiet illi seta kellhom xi informazzjoni titfa' dawl fuq l-akkadut, b'mod partikolari il-protezzjoni ċivili illi rrispondew kienu huma li rrispondew l-ewwel għall-inċident. Qal minn barra l-investigazzjoni tal-Pulizija li qatt trid tistabbilixxi minn kien responsabbli tan-nirien, bdiet tagħmel investigazzjoni separata biex tefalwa l-ħsara ambjentali li saret. Issa l-investigazzjonijiet dejjem ikkonċentraw fuq il-possibilità illi n-nar kien konsegwenza tal-bniedem għalfejn qiegħed ngħidlek għaliex jidher illi n-nar ma kienx ikkawżat minn natura, ċoe affarijiet meteoroloġiċi bħal sajjetti jew hekk. Fid-dawl ta' dan, l-era se tkompli tagħmel l-investigazzjonijiet biex ikollha konklużjoni ta' x'ġara eżatt. L-era ħatkompli bl-investigazzjoni tagħha biex ġala darba naslu għall-konklużjonijiet tagħna jekk huwa każ illi jittieħdu passi legali kontra xi entità illi kienet responsabbli għall-akkadut, dawk il-passijiet jieħdu.